Se nispjegaw il-kelma umanisti. Issa hawnhekk irid nagħmel daqsxejn ta' diskors fuq żewġ perjodi differenti tal-istorja. L-ewwel perjodu għandu x'jaqsam mas-seklu 13 u 14 mod partikolari l-Italja ta' fuq, fejn kien hemm nies u għandna diversi, Campanella, Erasmu, Ficino, Petrarca, illi dawn in-nies bdew ħarsu lura lejn il-litteratura Griega u Rumana. Litteratura illi kienet tinkiteb jew fil-bidu tal-Kristjaneżmu jew anki qabel il-Kristjaneżmu u bdew iħarsu lejn l-ideali illi din il-litteratura tipproponi, l-ideali retoriċi, l-ideali grammatiċi, l-ideali fejn għandha x'taqsam il-virtu, jiġifieri il-mod kif il-bniedem għandu jgħix. Mela dawn il-persuni ġew imlaqmin fis-seklu 19, jiġifieri prattikament 6 sekli wara, bħala umanisti. Għalfejn għaliex tefgħu ħafna enfasi fuq il-bniedem, fuq l-uman, fuq dak li aħna nistgħu niksbu f'din il-ħajja, fuq kif nistgħu ngħixu b'mod li niżviluppaw lilna nfusna l-iktar possibbli. Eskludew lil Alla dawn in-nies xejn affattu. Kienu jemnu f'Alla u kienu jaħsbu li Alla huwa importanti, anzi essenzjali fil-ħajja tal-bniedem. Mela dak huwa użu tal-kelma umanista, forsi l-użu oriġinali illi mela qam fis-seklu 19 dwar persuni li kienu jgħixu fis-seklu 13 u 14. Użu iktar riċenti, nistgħu ngħidu fis-seklu 20 tal-istess kelma, għandu x'jaqsam ma' xi persuni atei biex jiddeskrivu lilhom infushom, jgħidu li huma umanisti. U għalfejn jgħidu dan? Jgħidu dan biex jgħidu isma' aħna atei imma maħniex kontra l-bniedem, anzi irridu jgħidu aħna tant aħna favur il-bniedem li aħna atei minħabba fek. Ħafna drabi għandhom viżjoni tal-bniedem illi biex ngħidlek żgur mill-perspettiva tiegħi tillimita ruħha għal dak li x-xjenza tgħid dwar il-bniedem. Ikunu nies materjalisti, ikunu nies illi x-xjenza hija l-ewwel u l-aħħar kelma dwar ir-realtà kollha u dwar il-bniedem ukoll. U forsi hawnhekk ma naqbilx bħala bniedem ta' fidi qiegħed nitkellem mal-umanisti, mela fejn naqblu? Naqblu fuq il-fatt li l-bniedem huwa importanti ħafna, anzi huwa fiċ-ċentru tal-ħsieb tagħna. Jiġifieri iridu nagħmlu l-mezzi kollha biex il-bniedem jiżviluppa ruħu, biex il-bniedem ikun jista' jilħaq il-milja tiegħu. Fejn ma naqblux huwa fuq l-orizzont. Xi ħadd bħali, bniedem ta' fidi, jara l-bniedem fuq l-orizzont biex ngħidlek tal-ħajja ta' dejjem, ġifieri il-ħajja ma tintemx imma tinbidel u naturalment aħna nibqgħu ngħixu wara l-mewt. Din hija s-sejħa tal-bniedem, il-ħajja tkompli, tinbidel, titrasforma ruħha ma tkompli. L-umanisti ma jaqblux ma dan. L-umanisti jaħsbu illi il-ħajja tal-bniedem tintemm ħesrem mal-mewt, m'hemm xejn ħlif din il-ħajja. U allura minkejja l-fatt li t-tnejn għandna bħala ġifieri bniedem ta' fidi u bniedem li huwa umanista għandu f'moħħu illi l-bniedem jimxi l-qudiem, mhux dejjem naqblu dwar kif il-bniedem għandu jimxi l-qudiem. U naturalment in-nuqqas taqbil ġej propju minn dan, mill-fatt illi jien u bniedem li jemmen għandu l-isfond tal-ħajja ta' dejjem. Ħanati eżempju. Bniedem umanista ħafna drabi jista' jkun favur l-eutanazja. Għaliex? Għaliex jgħidlek isma' il-bniedem li qed ibati issa il-ħajja tiegħu m'għandix valur iktar, wara kollox il-ħajja tintemm, allura ma jteżwel intemmuha ftit qabel jekk il-bniedem li qed ibati jitlob din il-ħaġa. Xi ħadd bħali illi nemmen
ngħid imma stenna ftit, il-ħajja ma tintemx mal-mewt. Mela jiena inħares lejn bniedem li jbati u jekk inkun qed imbati jien inħares lejn il-batija tiegħi mod differenti ħafna. Nenfasizza l-fatt illi nieħdu ħsieb il-bniedem li jbati, illi innaqsu d-batija kemm jista' jkun, illi nuru solidarjetà mal-bniedem li qed ibati, solidarjetà umana, solidarjetà spiritwali. X'aħna nagħmlu f'dan il-każ qed ngħinu lil bniedem ibati biex jgħix id-batija tiegħu b'dinjità, jgħix id-batija tiegħu b'imħabba fuq il-perspettiva tal-ħajja ta' dejjem. Mela allura jiena u l-umanista qed inħarsu lejn il-ħajja tal-bniedem b'modi differenti ħafna. Lill-persuna umanista irrid ngħidlu jiena illi il-ħajja tal-bniedem mhijiex biss il-ħajja materjali, imma il-bniedem huwa wkoll ħolqien spiritwali fejn ix-xewqa naturali fih hija x-xewqa għal-ħajja ta' dejjem. Jiġifieri il-bniedem f'din il-ħajja qatt ma jgħid biżżejjed, qatt ma nista' ngħid isma' jiena ħabbejt biżżejjed issa daqshekk. Jew jiena għamilt biżżejjed tajjeb issa daqshekk. Dejjem hemm ix-xewqa għal iktar, dejjem hemm ix-xewqa tal-iżvilupp tiegħi innifsi. Qatt ma nista' ngħid li inkun ġust biżżejjed u daqshekk m'hemm xejn iktar x'nagħmel, dejjem nista' nagħmel iktar, dejjem jiena msejjaħ li nagħmel iktar u dan l-iktar għandu x'jaqsam kemm ma' dil-ħajja u kemm mal-ħajja ta' dejjem. Mela allura biex nikkonkludi, il-kelma umanista bidlet it-tifsira tagħha. Fil-bidu kienet tfisser xi ħadd illi jippreġja ħafna dak kollu li hu uman, mod partikolari fid-dawl tal-litteratura klassika. Illum ħafna drabi l-istess kelma tintuża minn xi atei li jridu jsostnu li huma favur il-bniedem u għalhekk jużaw din il-kelma biex jiddiskrivu lilhom infushom. Imma f'sens biex ngħidlek iktar profond, naħseb il-kol kemm aħna umanisti għaliex il-kol kemm aħna irridu il-ġid tal-bniedem. Id-differenza tikkonsisti fis-sejħa tal-bniedem fejn jiena naraf illi l-Mulej Alla jsejjaħ lil kull bniedem għal ħajja ta' dejjem.